sentenzi sħasser istaqsi qalbi l-lejl noħlobi u posti tewdin insemmi bil-mod qed ħallini titbiet kull-jum tittexurini u għajlik fija xentlu senilu bħalda żmien konna bibien u dur terqalina t-tnejn kont il-maħir bajnek jitfidi lejn li jilluz bitxa fix-xejn. Kont bħal-fjur kollok ġmiel bissim ħabtek tiltku bdejt titbil lebda kas ta' rispett u ma moħħi dur el-suspett bil-kem trid kellimni l-għalix dal-imrar tinkejn jitmerrini din qalbi miex tal-azzar sedilu bħal ta' żmien konna bibien u dur terqalina t-tnejn kont il-maħir bajnek jitfidi lejn li jilluz bitxa fix-xejn. Ser lena li ma